Il-ħadd it-tajjeb. Illum it-22 ta' Ġunju is-solennità tal-ġisem u d-demm imqaddes tal-Mulej, magħrufa wkoll bħala Corpus Christi, festa li tfakkarna li Ġesu verament jinsab preżenti fil-ħobs u nbit u li permezz tal-konsagrazzjoni dawn jinbidlu fil-ġisem u d-demm imqaddes tal-Mulej. Nilqawkom għal din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina, fejn il-Knisja f'Malta llum se tkun qed tiċċelebra wkoll il-ġublew tal-Għaqdiet u l-Movimenti Kattoliċi. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan bis-sem ta' diversi Għaqdiet u Movimenti Kattoliċi.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Din id-deċiżjoni tiegħu li bqa' magħna ħaj fis-sagrament tal-Ewkaristija li niċċelebraw f'kull qudiesa u li llum qegħdin nfakru b'mod speċjali bħala don kbir. Insellem it-tfal li l-bieraħ irċivew lil Ġesu għall-ewwel darba. Nagħtuhom ċabċipa kbira. U fissimna l-koll nifraħ li tfal kollha ta' Malta u Għawdex li f'dan l-istaġun qaddis tal-festi tal-Ewkaristija qegħdin jagħmlu dak li aħna ngħidulu l-preċett, l-ewwel tqarbina. Ħanajdilkom xi ħaġa lilkom biss. Il-bieraħ intom u ħafna mit-tfal irċivew il-Ġesu għall-ewwel darba. Imma wara l-ewwel darba hemm it-tieni, it-tielet, ir-raba'. Jiena nawguralkom li Ġesu tfittxuh dejjem fl-Ewkaristija. U nissuġġerilkom minn issa lil mama u l-papa u l-min jħossibkom tajdulhom irridu morru l-qudiesa ta' jgħidulkom issa sew. Irridu nsibu l-ħin għall-qudiesa nhar ta' Ħadd tal-menu jew is-Sibt fil-għaxija. Nitolbu ħafna l-min ukoll jgħinkom biex tħobbu iżjed lil Ġesu. Imma llum mort partikolari nitlob għalikom għal sħabkom kollha fil-parroċċi kollha ta' Malta u Għawdex li rċevew il-Ġesu għall-ewwel darba. Nirringrazzja ħafna lill-fratelli li se akkumpanjaw lil Ġesu fil-proċessjoni ta' wara l-Qudiesa. Nirringrazzjakom ħafna ħafna u anke l-Kavallieri tas-Santu Sepulkru lilek Eċċellenza u l-sħabek. Imma b'mod speċjali llum qed nagħmlu l-ġublew tal-Għaqdiet insara u rappreżentanza. Għax grazzja Alla l-membri tal-Għaqdiet tagħna huma ħafna iżjed. Nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom illum. Għaliex kull min irċieva l-Magħmudija għandu missjoni sabiħa. Li jkun ħabib ta' Ġesu, ħabib tal-Evanġelju ta' Ġesu u li jwassal il-bxara tajba fid-dinja li għandha bżonn ħafna paċi. Illum nitolbu l-Ġesu Ewkaristija jagħti lid-dinja id-don tal-paċi tiegħu. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġi bil-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
excelsis Deo. F'dak iż-żmien Melkisedek, sultan ta' Salem, li kien qassis ta' Elejon, Alla l-Oli, ħareġ bil-ħobs u l-imbit u bierek lil Abram u qallu: Imbierek Abram minn Alla l-Oli li jagħmel is-sema u l-art. U mbierek Alla l-Oli li reħa fidejk l-edewwa tiegħek. U Abram taħ l-Exur minn kollox. Il-kelma tal-Mulej. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-Mulej lil-Sidi oqgħod fuq l-eminti saman qiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Ix-xetru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-Mulej minn Sion. Kemm f'nofs l-edewwa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħan-nida jinnissiltek. ħalef il-Mulej u ma jisobx bih, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek.
Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jiena rċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut, ħa l-ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal dan il-kalċi hu l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Ecce panis angelorum, Sanctus cibus viatorum, vere panis filiorum, non mittendus canibus. Il figuris designator, omnis ad immolator, oius concede mutator, nator alma matribus. Bone pastor panis vere, Iesu nostri miserere, tu nos pasce nos tuere, tu nos bona fac videre, in terra viventium.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qagħad ikellem lil folol fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh 12 u qalulu: ibagħthom in-nies ħajmuru fl-irħula u l-irtieset tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom: għatuhom intom x'jieklu. Qalulu: m'għandniex aktar minn 5 ħobżijiet u 2 ħutijiet, jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu: għeduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu l kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżijiet u 2 ħutijiet, refa' għajnejh lejn is-sema birikhom u qassamhom uthom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u l-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Il-kelma tal-mulej. Kulħadd kiel u xeba u l-bċejjed tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Aħna qegħdin nagħmlu festa lill-Ewkaristija tal-mulej. L-ikel li jimla l-qalb tagħna bil-paċi u l-ferħ li jagħtina tassew risposta għal ġuħ kbir li hemm fil-qalb tagħna għall-imħabba. Għall-għaġġ kbir li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna għal paċi u lena tas-sew. Kulħadd kiel u xeba. Din il-kelma tallimna li r-risposta li jagħtina Ġesu fl-Ewkaristija hija risposta li timla l-qalb tagħna u li hija tweġiba vera ta' dak kollu li nixtiequ tassew, anke forsi mingħajr ma nirrealizzaw. Kulħadd jixtieq li jkun maħbub, kulħadd jixtieq li jkollu lena u l-paċi fil-ħajja tiegħu. Ħuti leżiż ma ninsewx li triq sabiħa li tagħna Ġesu hija proprju it-triq tal-Ewkaristija, tal-ġisem u d-dem tiegħu. Il-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal wara li Ġesu tema mijiet ta' nies, il-Vanġelu jgħid kien hemm madwar 5,000 raġel. Mhux qed jikkalkula n-nisa u t-tfal, immaġina li kien hemm ħafna iżjed minn 5,000 persuna. U wara li tema lil din il-folla kbira, il-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal jinġabru fi 12 qoffa. Permettu li nislet riflessjoni qasira fuq din 12 qoffa. Il-numru 12 għal poplu ta' Alla huwa il-pedament. Għax il-poplu ta' Alla mibni fuq 12 tribù. L-artal għandu 12 il-kolonna. Il-belt ta' Alla għandha 12 il-bieb. U l-mulej għażel 12 mid-dixxipli tiegħu biex ikunu il-mibgħuta, l-apostli. 12 il-qoffa allura huwa
dak li aħna qegħdin ngawdu. Aħna rċivejna id-don tal-Ewkaristija permezz tal-Apostlu missierna San Pawl. U għalkemm ma kienx wieħed mit-12 imma kienu ukoll mibgħut. Dawk it-12 il-qoffa huma il-ħobbs ta' Ġesu li jintbagħat permezz tal-Apostli mad-dinja kollha. U mhux biss hija missjoni matul u madwar id-dinja imma fi żminijiet kollha. Dik it-12 il-qoffa hija l-garanzija li l-Ewkaristija ma tonqos qatt fil-Knisja. Ma biex ma tonqos qatt għandna bżonn saċerdot li jisma' leħen Ġesu meta jgħidilhom għatuhom inhom xi jieklu. Maħna s-saċerdoti ma nagħtux lill-poplu tal-Alla ħaġa minn tagħna. Aħna bnedmin dgħajfa magħżula biex nitlu fl-ordni Melkisedek li kien ta' Ġesu, saċerdot tal-dejjem, biex f'Knisja jibqa' hemm xi ħadd li jobdi l-kelma ta' Ġesu għatuhom intom xi jieklu. Biex f'Knisja fil-poplu ta' Alla ikun hemm min jirrispondi għat-talba aħna l-koll ngħidu firna. Ħobżna ta' kuljum għatina illum. Ukoll aħfna dnubietna. U fil-fatt il-Vanġelu tal-lum nota sabiħa jibda kellem lil folol dwar is-saltna ta' Alla u fil-missierna għallimna nitolbu ġi saltnatek imma wkoll li jfejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu il-fejqan. Ejjew nitolbu allura festa ta' Ewkaristija li aħna nibqgħu kultura li tfejjaq mhux toqtol. Min jista' jifhem ħajjifhem. Li aħna ma nagħtux xulxin sustanza li toqtol sejħu li tridu imma li jmantni. Il-kura li takkompanjak sal-aħħar nifstek kif irid il-mulej. Min jista' jifhem ħajjifhem. U tajdu li għaliex tgħidlek surf. Għaliex aħna qed niċċelebraw il-ħobs ħaj lil Ġesu ħaj lil Sija. Qegħdin niċċelebraw ukoll id-don tal-uliet li llum il-ġenituri tagħhom wasluhom quddiem Ġesu biex jirċievu l-Ewkaristija lil Ġesu stess. Ħaj tal-mulej, il-ġisem, id-demm, ir-ruħ, id-divinità. U għalhekk nitolbu ħafna tfal tagħna. Nitolbu għad-don ta' tfal hija barka kbira u għad-don tal-Ewkaristija waħda minnha. U fuq kollox nitolbu għad-don tal-paċi. F'dinja fejn donna l-loġika tal-vjolenza hija suprema, illum fil-festa tal-ġisem u d-demm ta' Ġesu, il-prinċep tal-paċi u d-paċi. Jiena nemmen Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jerodix. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel
mamu natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mwin għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tsir u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien u li tkellem fom mill-meti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudit u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jewres u t-talb tagħna quddiem il-missier u nbuh id-don paċi, id-don tal-Ewkaristija. Knisja. Faħiħa mal-Papa isfqijiet presbiteri u lajċi, l-iktar dawk impenjati fl-enti biex batieqa fqat timbena madwar is-sagrament l-artal. Nitolbu. Ismana nitolbu. Lajiet insara kollha mxerdin mad-dinja bikunu melħ tal-hawl tad-dinja billi dejjem ifittxu li jieħdu l-Ewkaristija biex ikunu għotja sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li ħalli jersqu lejn Ġesu fl-Ewkaristija u minnu jieħdu l-faraġ u l-qawwa li jeħtieġ biex jelbu diffikultajiet u jqumu fuq saqajhom mill-ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-qassisin kollha biex huma u jiċċelebraw il-quddisa jiftakru li bemilhom maqut ma ta' Ġesu tiqazzu lilu Alla għafdati fil-ħarsin tagħhom mir-rajiet tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalaw tikaw il-fidi tagħhom biex iduq l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura f'ħdanek. U għalina l-koll li ninġabra il-mulej biex nifmu li t-talba tagħna ma taqafx hawn iżda l-Ewkaristija li nirċievu tibdilna għajnuna konkreta li nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla missier ta' mħabba li ma bħala il-kelma tiegħek u bil-ġisem u d-demtek għatina l-ewwel insiru nixbuh billi aħna wkoll nagħtu lilna nfusna mħabba.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħkom iksir li jista' kollox. Għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku ma nfissra id-dom nofrulek Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna fuq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġina kien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li kif kien fuq il-mejda l-ikla tal-aħħar ira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna. U offra ruħu lilek teba li inti l-qajta għat-tifħir sieħ tiegħek. Dan il-misteru miqjum għajjex li qaddishom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'din waħda ikun u tkun waħda ir-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagrament tfawru bil-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u ninbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk hawn fl-art jannulek b'qima kbira għanja ġdida u aħna btajja kollha tal-anġli nubla. Inti lajn ta' kull dusija. Nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-Kristu li meta kien sejna ta' baħib ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam
tal-disċipli tiegħu. Ħudu kulu l-koll minn dan ġismi li jingħata għalikom. Laħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kat il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Dejjem għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan hu l-misteru tal-fid. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja. U rodulek ħajra xoġbuk tilqana hawnhekk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u dem. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-lum miegħi għaddej tiegħi mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek. Ftakar ukoll fħudu bit-tama tal-qawmien mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitkati lin għaw kol dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostin kollha. Li biberija tiegħek għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Istu kull ġuglu għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu għawni tagħna. Missierna fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salt kulli tritint kif is-sema egda fl-ħobżu matina l-lum. Palma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-den. Tolbuk mulej minn kull deni, fi tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarrit. Aħna nittejna Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej l-apostli tiegħek. Slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iż-żaħar tal-Knisja tiegħek. Kont trid fiha, int li tgħix fis-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem għatu l-paċi lil xulxin.
Dan l-ħaruf tal-la, dan neħidnu ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix ti tidħol ta' tissaq tiegħi iżda biss kemm waħda.
li aħna li nduqu minn issa l-ewwa li qed inġabru bid-dera tiegħek fis-sema tina ħjil tagħha fit-qarbi mażis tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Naslu fit-tmiem din il-qud tal-ġisem u d-demm imqaddes tal-mulej u l-ġublew tal-aqdiet u l-movimenti kattoliċi. Wara din il-quddiesa se ssir purċa fit-toroq tal-imdina bis-sem tal-membri tal-aqdiet. Ġesu tatina permezz tal-preżenz tiegħek fl-Ewkaristija, xhieda ċara tal-għotja tiegħek għalina. Nitolbuk sa tqarbin. Mulej ibatilhom nies f'ħajjithom biex jgħinuhom jifhmu x'rigal kbir hi l-Ewkaristija. Infakkarkom li kull min jixtieq id-Djoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online check indirizzat lil Arċidjuta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Grazzi tal-inqadtu magħna.